Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg ta' informazzjoni falsa meta beżza dwar mediċini ġeneriċi iżda mhux marbut jgħid il-verità. F'deċiżjoni li tal-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika sab li minkejja l-informazzjoni falsa li ta' Alex Borg ma setax jinvestiga b'mod ulterjuri li l-istess kap tal-Oppożizzjoni fuq ksur ta' kodiċi ta' etika. Dan f'każ simili li ġab il-kundanna ta' bosta meta fil-jiem li għaddew sar magħruf ukoll id-deputata nazzjonalista Claudette Buttigieg tat informazzjoni falsa dwar proġett ta' trattament ta' riskart. Iżda l-Prim Imħallef Emeritu llum Kummissarju għall-Istandards ġewwa Zoppardi ikkonkluda li minkejja li Buttigieg tat impressjoni falsa, l-aġir tagħha ma kienx jikser il-kodiċi tal-etika li jirregola lid-deputati fil-Parlament. L-istess ġara fil-każ ta' Alex Borg f'Ottubru li għadda fin-nadur qal li se jara li ma jkunx hemm mediċini ġeneriċi iżda jkunu ta' livell tajjeb. Huwa implika li dawn huma ta' kwalità inferjuri u dwar dan fetaħlu l-ment quddiem il-Kummissarju għall-Istandards il-Ministru għas-Saħħa Ġoetjena Bela dwar id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni kienet anke ħarġet l-Awtorità Maltija tal-Mediċini flimkien mas-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika. F'istqarrija konġunta kienu kitbu lill-kap tal-Oppożizzjoni dwar dikjarazzjoni li għadda dwar mediċini ġeneriċi.